F'artiklu ppubblikat fil-ħarġa tal-lum tal-ġurnal L-Orizzont, Joseph Muscat jiddikjara li min ser jażel li jkun man-naħa tal-burokrazija u l-piki mhux postu fil-lista ta' kandidati tal-Partit Laburista. Il-mexxej Laburista jwissi li mhuwiex ser iħabbad bibien u jitlob il-vot ta' dawk li jridu jibqgħu jaħdmu bis-sistema preżenti ta' kunsilli lokali li saret estensjoni tal-burokrazija tal-Gvern. Waqt li qal li l-elezzjonijiet ta' Marzu ser ikunu diffiċli ħafna l-Partit Laburista, żied li t-tim Laburista jrid jidħol biex ibiddel id-direzzjoni. Il-mexxej Laburista ħeġġeġ lil dawk li bħalu jemmnu f'idea ġdida ta' kunsilli lokali sabiex jikkontestaw l-elezzjonijiet ta' Marzu mal-Partit Laburista. Joseph Muscat jgħid li kellu għażla jew li jilab il-logħba ipokrita u jħalli dawn l-elezzjonijiet jgħaddu biex jikkonċentra fuq l-elezzjoni ġenerali, jew inkella jkun onest u jipprova jbiddel l-affarijiet. Jisħaq li l-għażla li kienet ċara għaliex huwa daħal fil-politika biex ibiddel. Joseph Muscat jesprimi wkoll ammirazzjoni għal maġġoranza tas-sindki u kunsilliera li jgħiduma tal-affarijiet tagħhom u jaħdmu għal familji u lokalitajiet tagħhom. Jitkellem ukoll dwar kif jinsab ix-xokkjat bin-nuqqas accountability tal-flus li ġejjin mis-sistema taċ-ċitazzjonijiet tal-wardens u tal-kameras tat-traffiku. Waqt li jgħid li jeżisti r-rekit is-sussidjat miċ-ċittadini, il-mexxej Laburista jagħmilha ċara li huwa ser jieqaf lil dan ir-rekit. Mhux sew li n-nies iħallsu u l-flus imorru għand żewġ kumpaniji. Iż-żmien li l-ħut il-kbir jibla kolloxu fil-waqt li l-popli joqgħod jittewweb spiċċa, isostni Joseph Muscat.